Għal snin sħaħ fil-korporazzjoni l-Enel Malta kienu għaddejn numru ta' abbużi. Abbużi li ħarġu fil-beraħ din il-ġimgħa fejn il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi qal li kien hemm tbabbis tal-smart meters tad-dawl. Id-tbabbis sar fi żmien meta d-Deputat Nazzjonalista Tonio Fenech kien responsabbli mill-Enel Malta. One News prova jieħu reazzjoni tal-eks Ministru Tonio Fenech. Jekk huwiex politikament responsabbli mis-serq tad-dawl mill-smart meters, Tonio Fenech qal li kienet impossibbli għalih li joqgħod idur bib-bieb u jara l-meters tad-dawl. Li ħadd m'għandu jistenna li l-Ministru joqgħod jimxi bib-bieb ma' kull installatur tal-Enel Malta biex jara jekk dan qed jagħmel xogħlu tajjeb. Dikjarazzjoni li repetija iktar minn darba. Ma ħadd m'għandu jippretendi li l-Ministru ikun qiegħed jimxi bib-bieb ma' kull installatur ta' smart meter, ma naħsibx li loġiku dak li qed. Mistoqsi jekk huwiex se jerfa' responsabilità politika, Tonio Fenech għażel li ma jwiġibx. M'intix ħaterfa' responsabilità.